Romeo għal xtitilu meta konna din nitkellmu. Ġil kuġin tal-Amerika, u s-Romeo għalli biex imur nfittex il-mami u għara nerġan iġi biex juqa tikellimni. Lil-mami ma sibtix. Skużi, nċtamela u fattiga bħal mami? Leru, himin ix fattiga bħal mami? Jina zeffina, u xukultant namela ta' waitress. Inti tħobbu sfin? Iva, nħobbu ħafna. L-iskol meta jkollna xi serata, il-miss dejjem jiltqabbad meta kien hemm bżonn ta' xi zifna. Ġanni, issu Romeo jrid jitkellmek mura ra naqra xi jrid. Tiraġa qalla l-oda. Amanda, inti xed tagħmilha mur id-dar isma' minni hi. Julietta, għandek it-tifla brava ħafna. Ih, mhux bil-forsi t-tifla tomma. Mur id-dar isma' minni għax hawnhekk mhux postok, ifimni. Ħanoqgħod titieħor mami. Mhux illum, isma' minni mur id-dar, hi. Qabel ma mur tinkellem is-Sur Romeo. Eh, is-Sur Romeo kellmu dar boħra. Isma' milli qed ngħidlek jien illum toqgħod ċaw. Ma rrid ġam rrid noqgħod. Ħalli jaf titieħor. Sakemm jibdew ġejjin lin-nies lili ma tinix fastidju. Jimporta ma tindaħalx hekk joġbok. Issa lej kollok it-tfal tiegħek m'għandhom kemm trid, sta? Amanda, mur id-dar u tirtix tfarfar li rixek. Mela bħalek intu kont tgħid tfarfar rixek. Eh, kont se ngħidlek xi mfarfarix isew ċungwejjek mur id-dar. Ħallija ta' tix kasa. Illa m'għandha llum xi tagħmilli, mur id-dar itlek. Fejn il-pupa tiegħek, hemm? Liema waħda Sur Romeo, jiena jew il-mami? Waħda, tnejn, tlieta. Dorti, iċċi tagħmilha? Mur fejn Ġanni għax għandu bżonnhom. Eh, isma' Dorti. Marija da ma ġietx dalogi. Ma rajtiex, ma isma' kif tiġi għajt irid inkellimha. Il-mob, il-barmil, ġewwa. Isma' dak mhux jien ġibthom. Emmi tisa' taħħalhom, ġewwa. Isma'ni Amanda. Il-mami tgħidli li inti tifla brava ħafna. Sewwa għadlek Sur Romeo fl-eżamijiet dejjem l-ewwel niġi. Imma l-iskola brava, tamma miegħi ma tantx brava, ma nafx tal-lum, ħadd awwal il-sina. Ma lax għamilti, la. U jimma milti la xeri ta' tkeċċini. Tkeċċija. Jiena rid nistenna lilek għax inti rid tkellimni. X'rid tgħid li Sur Romeo? Lili ruħi jismani, li rid ikellmek is-Sur Romeo m'għandux x'jaqsam xejn. Meta ngħidlek kelma jien, il-mami, int għandek tobdi mill-ewwel. U toqgħod xi tawal il-sina għax ma nġibekx iżjetaw. Jien ma ssa mmur id-dar inti toqgħod hawnhekk, irid noqgħod hawnhekk jiena wkoll. Ewwel jew jew għandha toqgħod tagħmel hekk. Isma' aħna ngħidlek x'rid ngħidlek. Inti eh? Xi tgħid kieku ngħidlek? Li jiena u l-mami tiegħek se niżżewġu, eh? Jekk tiżżewġu nuħu pjaċir ħafna. U żgur huwa jiżel ispiċċa taħtu. Għaxi m'għandix dedi bħal tfal oħra? Ej, ta' xi klimu li m'għandekx dedi x'inti tant, mela m'għandekx dedi? Issa jekk hux dedi huwiex ħaj, ja dedi huwiex mejjet. Imma dedi għandek x'affarijiet daw. Inti dejjem tgħid li ġej, wasallek berde ieħor u għadu qasġi. Wasallek berde ieħor! U jimma naf! Għax issa kienu xanduni borre diffusion! Ħallu xbira diffusion! L-ewwel net għandi l-wegħi li maħtuh ma nafx kemm hu! It-tieni net jiena! Jiena minn fomnok irid nisma'. Ew, issa jisi naqba tu ngħidlek għandi l-birthday biex taħsib dejjem tipprofitta ruħi minnek ma tarax! Ewwel ja Julietta x'qed tgħid li hekk! Ara Julietta. Għada, tiġi xa xogħol. Grazzi. Qabad il-lamanda, ħuda dawra, ħuda tiekol, ixtri la xi ħaġa u li jibqa' fadda l-ula. Il-laħwa ta' kollu b'6 pence! Asħaq l-obbligazzjoni li nagħmel jekk nieħdu? Eh, Sur Romeo, ġurna dopp noħodha, imma l-flus aħjar li hemm. Jekk ma tridomx, inti ta'. Sur Romeo, il-mami qiegħda tisti għalhekk ma tridx toħodha, grazzi ħafna. Amanda, hi! Patata! Ejja! Ġeġġa
Isma, isma, l-ispettur. Jiena l-leġġijiet tal-pajjiż nafhom daqshekk u iktar minnek. U fuq il-patata naċċertek li nifhem daqshekk mid-darba, ispettur. Issa tista' tgħid kif ġejt tagħmel hawnhekk jogħġbok għad min għandix nagħmel, ispettur. Sur Romeo, jiena ġejt hawn biex nagħmel investigazzjoni meħtieġa tiegħi. U nixtieq nibda Marija. Sejħilek jogħġbok il-Marija. Mill-ewwel ġejt għax-xaqta, ispettur. L-ewwel għax-xaqta b'Ġalli. U issa x-xaqta b'Marija. Marija għadha ma ġiet, ispettur. U għall-informazzjoni tiegħek, għadni kemm ta' istruzzjonijiet lill-manager ġdid. Biex kif tiġi Marija ikkeċċiha minnu fih u jimpjeg oħra minn flok, aspettu. Kif ma sa tkeċċiha għax għadha ma ġiet, forsi għadha xi ħaġa. Le, le, aspettu, mhux għalhekk ħankeċċiha. Se jkeċċiha għax ma qaltix li mhix ġejja. U laqas afsati li jista' jinqala għala xi ħaġa. Għalhekk se jkeċċiha, aspettu, jekk ma żżomx id tal-ħadid mal-ħaddiema jitilgħu fuq rasek. Kif telaw fuq tiegħek waf ġuwienek, spettur. Kemm ila taħdem miegħek, Marija? Marija. Qasni flak, spettur, imma ila naħseb Marija. U meta kien l-aħħar darba li rajta? Biss, ma tax biss toqsejtu, ma spett. Il-bieraħ rajta l-aħħar, ma liġ qed tistaqsini. U taf jekk kelli xi tajt ma xi ħadd ngħidu aħna, pereżempju ma' Gianni. Mej Marija! Marija li kollu tajt, spettur imma! Safina, fjem maġġildet maħal. Asma, spettu. Ma namlux bot li tridi daddi lek xie kelma ma' Marija. Kessa, u kol, kessa. Marija tħenna l-proċu, spettu. Skużandi. Inti, o tema xandi bżon inkedek. Xandi bżon, spettu. Akkedi? Ivan kedi, u tindaħax. U kol? U inti sur Rome, ossa. Tista tħalli għonek, imma tipruvax. Toħroġ mill-bib ta' wara għax jinsab imdawwar bil-pulizija. Naħras mit toqgħod, spettur! U dimhem il-kavallerija. Ara stanajt, spettur! Ara ma jħanġu li xqoddim il-bib għax qed titneħħi! Jaq ħossibu int! Ħossibu int! Bawdi narawha, spettur, kif tagħmel! Barra! Narawha din, spettur! Sinjura! Sinjorina qed jogħġbok! Sinjorina, inti qatt kellek xi tajt ma' Marija. Ġilit li għumna xiftit, imma xejn serju? U ġeneralment, fuq iġtit li għumu? Liġiet fuq il-tips. Meta kunaw ħafna nisti ġitejn u tipretendi li zom il-tips kolla lija. U meta kien laħar darba li rajta l-Marija? Laħar li rajta? Laħar li rajta kien il-biraħ fil-axija. Kienu xie d-disa. Il-biraħ ma tantx kien għawni, su spiċċana kmini għax kien il-Maltej. Marew għasala s-Sur Romeo. Minn daqshekk ma nix ingerru minnu. Isma, Ilek, ġili waslek, Sur Romeo. Kien wasalni darba, iżda għad mofri li jizjet. U għalix forsi rrit juhu xie konfidenza zejda mija, kuxa, isma, minni t-istħiċ ta' li li għad li kollox. Xej serju, spettu, rrit ibusnu maħallejtux. Mux għaxina xie wahda skurpluza tax, imma Sur Romeo xieħu, jinżar inħobbom. Mela m'għandix ċans. Sur Romeo prova e busek ma niskantax imma li kollu xjaqsam ma Marija. Spettur, kulil ma jaqtalax. Inti għafa għax għandi bżon ikellek. Inti tista' tmur imma ibqali fil-bini. Saħħa, spettur, meta tkun law għaddi lem. Sewwa għadlek? Ċara, spettur. Isma, inti kemm ilek taħdem hawn? Sena laqtlek snin jiena. Mela tafu sewwa Sur Romeo. Insomma, nista' ngħid li issa drajtu hux għax għall-ewwel kont nibża naqra minnu ta'? Tibża ma' f'ma sens tibża minnu. Għax is-Sur Romeo naqra ibes mal-ħaddiema. Jiena meta kien jieqaf ikellimni fil-bidu, kont nibda nirtod bil-biża. U kien ikolli seba' mit-sena biex jgħaddi l-ħin ħammur id-dar. U inti fiex inti tispiċċa mix-xogħol minn hawnhekk? Jiena proprjament nispiċċa fil-ħamsa mogħli ma toħodlix kopja għax jiena qed toħroġ fis-sigħat ta' filgħodu jekk nagħmel ix-xogħol fir-restorant. Isma' ara, issa ridek tweġibni, donnok se tweġibni taħt ġurament. Leħi m'għandix għalfejn spettur jiena li qed ngħidlek kollu verità. Isma, kemm ilek taħdem hawn qatt rajt xi għajn ħażina minn għand is-Sur Romeo. Għajn ħażina f'liema sens, hej? Fis-sens li rrid iwaslek id-dar, jieħu xi konfidenza żejda. Ġieli prova jpoġġidu fuq spallej. Għalfejn tistaqsini, hej? Mela daw affarijiet qatt ngħidhom lilek jien. Daw affarijiet personali tiegħi ħanu qatt ngħidlek jien fejn għamel idu fejn m'għamilx idu x'għamel. Mela jiena ma jimportanix mill-affarijiet personali tiegħi. Jiena qiegħed hawn biex ninvestiga lis-Sur Romeo.
fl-interess tal-ġustizzja. Isma, taftajt il-graħfej kont tal-ħabta ta' disa ta' fil-axija. Il-biraħ xkien palissa? Eħe, il-biraħ, eħe. U fil-axija fil-disa? Eħe, dak id-darb, id-darb, dak il-ħin id-darb kont. Jekk ma nisbarjax kont edha fil-kamra tal- U kont edha fuq il- Id-darb kont. Allora, rinassan iktieb. Għajt ma smettu, iktieb li kont id-dar, Skull wahda, id-dar kont. Isma, inti ġili t-lewimt ma Marija. U t-lewimt, ġili, kena xinaqra xinajdu, U fux kontu t-lewmu? U jinnaq, naqra fuq l-indafa, naqra fuq il-tips, naqra fuq kollox, imma frasek ma jfisser xej. Dana, aħna ninħabbu qis naħwa, dana jgorru l-imsarem fizzaq, aħsa fara bled minn tad-dinja. Isma, lil-ġanni għatrajtu jittanta lil-Marija. Uwaj, ma kem taċġibom jittanta, jitċajta maħħa, mela, leġi, jitċajta maħħa. Imma din Marija jaxebba, palma ġanni huwa ġuvni, palma ġuvni s-Sur-Romeo. Dana billi jitċaj. Ara, inti tista' tmur issa, imma ibqali fil-bini. Il-laħwa stisse tibatni. Konta billi mistoqsi joħro, konna namlu saqsini 20. Ġewwa. Ġan, namilli taqsam bitax, grismeja nixfuni. Bil-qalb kollha, aspettu.